Numru ta' xufiera ta' taxis minflok sebħu għal ġurnata ta' xogħol ta' kuljum bakru kmieni biex idawru l-tfal tal-istitut f'dawn iż-żminijiet ta' festi. One News kellem ma' Antni Galja wieħed mix-xufiera li beda din l-inizjattiva fejn huwa qalilna li madwar 9 snin ilu u sħabu li kienu ħarġu b'din l-idea li jissu avvanzati fl-età għaddew din l-inizjattiva f'idejn ix-xufiera żgħażagħ sabiex ikomplu din l-inizjattiva tant sabiħa. Dis-sena ilha 37 sena b'dis-sena. L-ewwel sena ġbarna biex nagħtu wheelchair lil min kien hemm bżonn u mbagħad bdejna noħorġu tfal tal-istitut. Tkellimna wkoll ma' Brian Xikluna wieħed mill-persuni involuti fl-organizzazzjoni ta' din l-inizjattiva fejn qalilna li xi ħaġa sabiħ oħra li toħroġ minn dan kollu huwa li l-ulied ta' bosta xufiera jingħaqdu ma' dawn it-tfal biex jintegraw u jifirħu magħhom. Bħala xufiera ġbart kważi fuq 4,000 euro nirringrazzjahom minn qalbi għax nitfaċċa wiċċi magħhom jituni mill-qalb. Fl-aħħar net kellimna ma' Malcolm Ċantar li huwa l-bniedem li jmexxi l-organizzazzjoni ta' din l-inizjattiva fejn huwa qalilna li din il-ġurnata bdiet billi x-xufiera ġabru tfal minn residenzi u baqgħu sejrin bihom f'dar il-Mediterran fil-Belt Valletta l-kolazzjon ta' filgħodu fejn hemmhekk sabu sorpriża ta' show spettakolari fuq il-palk organizzata mill-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta. Minna l-sponsors ma stajniex nagħmlu dan kollu, ġifieri tiġi tiswa mhux ħażin, imma bis-saħħa tal-sponsors innexxinna nagħmluha. Minn hemmhekk imbagħad it-tfal kellhom ġurnata mimlija b'attivitajiet